Tajjeb l-ewwel nett nittama li tinsabu tajbin ilkoll u nittama li hekk fi żmien li għandna wieħed kompla jara daqsxejn xi affarijiet interessanti forsi nissuġġerixxi ħafna li wieħed ikompli jara affarijiet interessanti marbutin ma' science pereżempju li wieħed jaqra xi ħaġa interessanti jew isegwi xi dokumentarji jew xi film interessanti. L-aqwa kien il-ħin li għandna qegħdin ninvestu b'mod tajjeb, nużawh b'mod tajjeb. Jiena nissuġġerixxi ħafna li f'dan is-suġġett li se nibdew illum li huwa proprju l-aħħar suġġett għal din is-sena. Huwa suġġett interessanti ħafna u allura ser iwassal biex dak li jkun faċli ħafna li jaqra jsib informazzjoni, jsib ammonti kbar ta' dokumentarji interessanti. Għaliex kif ser naraw, dan huwa science li huwa modern sa ċertu punt, anzi jekk inkun ftit korrett, huwa science li kien sa mill-bidu meta l-bnedmin bdew jinteressaw ruħhom ħafna f'dak li huwa tan-natura u hija xi ħaġa li bħala bnedmin għadna nistudjaw sal-lum. Għaliex proprju se nibdew nitkellmu ftit dwar is-suġġett Earth and Space, jew inkella is-science li tissejjaħ astronomy. Huwa science interessanti ħafna għaliex għad hemm l-istudju dwaru u aħna wkoll ser inkomplu nistudjaw dan is-suġġett jekk Alla jrid fis-snin li ġejjin fis-suġġett jissejjaħ Physics għaliex fih hemm chapter marbut ma' astronomy, marbut ma' l-istudju tad-dinja ġenerali kif din taħdem u timxi, imma iktar milli d-dinja nnifisha x'jiġri l barra minnha, x'jiġri fis-sema, x'inhuma l-kwiekeb, x'inhuma l-pjaneti, x'tagħmel ix-xemx, x'inhuma d-differenzi bejn pjaneti u oħra. Dan huwa kollu jaqa' taħt dan is-suġġett Earth and Beyond, Earth and Space. Kif semmejt l-ewwel bħala suġġett huwa suġġett li ilu ħafna, infatti l-astronomy dan l-istudju tal-spazju huwa l-eqdem xjenza li teżisti. Infatti hija qadima iktar mill-physics, hija qadima iktar mill-chemistry, hija iktar qadima mill-biology, hija iktar qadima anke wkoll mill-maths. Għaliex jekk naraw ftit l-ispazju l-astronomija matul l-istorja kollha tal-bniedem kienet xi ħaġa li tant interessanti, tant kienet taffaxxinah. Għaliex inti li tħares il barra matul il-ġurnata u tara dak is-sors tad-dawl li huwa x-xemx, imbagħad tħares xi sigħat wara ma taraħx hemmhekk, tara dlam ċappa, imbagħad tara dawk il-kwiekeb żgħar. Dawk kienu jqajmu ħafna mistoqsija. Tantu hekk li matul l-istorja kellek diversi anke reliġjonijiet marbutin magħha, dak li jgħidu il-mitoloġija, diversi allat tax-xemx, allat tal-qamar, allat tad-dlam u tad-dawl, tal-kwiekeb kollha. Jekk immorru ftit lura fi żmien sewwa, immorru għal dak iż-żmien jissejjaħ preistorja. Infatti in-nies ta' dan iż-żmien ukoll kienu b'xi mod jew ieħor bdew jistudjaw dan is-suġġett. Jekk inħarsu ftit anke lejn it-tempju ta' Malta bħal huwa it-tempju tal-Imnajdra, illum il-ġurnata nafu li huwa mibni b'tali mod li kważi jservi ta' dak li jgħidu astronomical calendar. Jiġifieri il-mod kif jidħol ix-xemx u tgħaddi x-xemx minn bejn il-bibiel, minn forsi xi toqob hekk ġol ħitan, huma kollha jagħtuna qisu iż-żmien. U allura dawn in-nies bdew iħarsu l-movimenti tax-xemx differenti, il-pożizzjonijiet tagħha differenti, u allura bdew jieħdu dwarha il-ħin, bdew jieħdu dwarha anke wkoll l-istaġuni. Jekk nibdew nersqu iktar viċin minkejja li qegħdin nitkellmu anke wkoll qabel Ġesu, għandna dan ir-raġel jissejjaħ jismu Pythagora, illi dan prattikament kien jemmen li l-pjaneti qishom bħal donhom qegħdin ġewwa sfera tal-kristall, kull pjaneta għandha l-isfera tagħha u qegħdin hekk f'post fiss, qegħdin bħal donnu jħarsu lejn id-dinja. Issa waqt li qegħdin naraw daqsxejn dan l-istudju nibdew ninnotaw li forsi mhux kollha kemm huma kellhom raġun. Għaliex dan l-istudju iktar ma beda jgħaddi żmien, iktar beda jiżviluppa. Kellna mbagħad persuni li huma persuni intelligenti ħafna bħalma kien il-persuna Aristotile, illi dan ħareġ bl-idea li d-dinja hija fissa ma tiċċaqlaqx
u li kollox qed idur madwarha. Dik li ħaniedu id-dinja qisha iċ-ċentru tal-univers, il-pjaneti kollha, ix-xemx, anke wkoll l-istilel, dawn kollha kemm huma qegħdin iduru madwar id-dinja. Kienet idea li baqgħet popolari ħafna għal diversi snin. U ma nagħtuhomx anke wkoll nagħtuhom raġun li forsi jifhmu din l-idea bl-limitazzjonijiet li kellhom. Għaliex inti jekk inti toqgħod tħares ftit tinduna li jekk anke tagħmel time lapse tara kollox qiegħed idur bħal donnu d-dinja hija fissa. Mentri fil-verità mbagħad lejn is-sena 1400 wara Ġesu qegħdin nitkellmu il fuq minn 600 sena ilu. Kellek dan ir-raġel Nicholas Copernicus illi dan beda jbiddel din l-idea kollha. Jiġifieri kważi qegħdin naraw qed jipprova jbiddel l-idea li kienet ġejja mijiet ta' snin. Għaliex dan bl-istudju tiegħu anke bil-għajnuna tal-matematika qal le, id-dinja mhijiex iċ-ċentru ta' kollox, anzi ix-xemx hija ċ-ċentru u aħna id-dinja u l-pjaneti l-oħrajn qegħdin iduru madwarha. Issa nafu li llum il-ġurnata hemm ħafna aktar affarijiet barra l-pjaneti, barra id-dinja, barra anke wkoll ix-xemx. Imma ġa beda jersaq lejn affarijiet li huma korretti, li inti id-dinja u l-pjaneti qegħdin iduru madwar ix-xemx. Infatti dan Copernicus kien kiteb dan kollu f'idea fi ktieb, ma kienx ippubblika kollox għaliex beda jibżgħu jinkwieta li se jinqala' ftit ta' trabil minħabba din l-idea ġdida. U allura jiġi xjenzjat ieħor jismu Galileo Galilei, illi dan qabad l-idea mill-ġdid ta' Copernicus u beda jgħallem dwarha. Mhux biss, imma dan Galileo Galilei beda anke wkoll jieħu l-ewwel idejat marbutin mal-gravità. X'inhi l-gravità? X'tagħmel? X'inhu x-xogħol tagħha? U mhux biss permezz anke wkoll ta' observations, affarijiet li beda josserva hu. Beda jinnota pereżempju li x-xemx għandha li jgħidulhom sunspots, illi Jupiter għandha dawk li huma natural satellites, jiġifieri hemm oġġetti kbar li dawn qegħdin iduru madwar Jupiter u anke wkoll kellhom l-isem tagħhom. Illi l-pjaneta Saturn għandha r-rings tagħha. Dawn huma affarijiet li ħanitkellmu iktar il quddiem dwarhom f'dan is-suġġett. Il-problema kienet li dan Galileo Galilei sab diversi persuni li ħadwa ftit kontrih. Fosthom dak iż-żmien kienet daqsxejn qawwija fejn jidħol il-pożizzjoni tagħha, kellek l-istess Knisja li ħaditha kontra l-idea ġdida ta' Galileo Galilei fi ħrat li forsi qiegħed jisfida ċertu tagħlim, tantu hekk illi kienet ikkundannatu li jkun arrestat id-dar tiegħu. Imma Galileo Galilei kompla jistudja u jagħmel ir-riċerka tiegħu. Imbagħad il quddiem kellna lil Sir Isaac Newton li prattikament dan għamel qabża kbira ħafna fejn jidħol is-suġġett physics imma anke wkoll fejn jidħol l-astronomija. Għaliex dan beda jitkellem ftit dwar oġġetti li jimxu u ħareġ bi 3 liġijiet jissejħu the 3 laws of motion. Jekk alla jrid fil-Form 3 u fil-Form 4 meta nitkellmu fil-physics, dawn se nkunu qegħdin insemmuhom dawn it-3 liġijiet ta' kull oġġett li qed jimxi. Interessanti li dan Isaac Newton li kien jgħix bejn wieħed u ieħor fis-sena 1600 f'dak l-ilma bħala snin. Ara li dawn il-liġijiet ta' oġġetti li qegħdin jimxu jobduhom ukoll oġġetti li qegħdin fl-ispazju jew qegħdin ġo pjaneta oħra. Infatti ħafna mill-physics huwa mibni propju fuq dawn it-3 liġijiet. Imma mbagħad kompla jiżviluppa fuq il-gravità. Infatti huwa permezz ta' kalkoli differenti ħanitkellmu xi ħaġa wkoll din is-sena dwarha, beda jipprova jsib il-saħħa kemm hija qawwija il-gravità. Infatti Isaac Newton huwa magħruf ħafna għal dik l-istorja ta' dik it-tuffieħa li taqa' minn siġra. Illum il-ġurnata ħafna jaħsbu li mhijiex xi ħaġa li fil-verità ġrat imma kienet xi ħaġa li beda josserva. Għaliex meta tuffieħa taqa' minn siġra tinżel l-isfel, ma tibqax fejn hija u kellha titla' l fuq. U allura kompla jistudja fuq hekk.
F'dawn l-aħħar snin l-istudju fuq l-astronomija żdied ħafna. Tajjeb insemmu li kien proprju f'dawn l-aħħar 100 sena mill-istorja twila tal-bniedem li l-bniedem irnexxielu joħroġ il barra mill-pjaneta tagħna u kien proprju f'dawn l-aħħar 100 sena li l-bniedem irnexxielu jirfes fuq l-ewwel ħaġa biss li mhijiex id-dinja li kien il-qamar. F'dawn l-aħħar ftit snin forsi beda l-istudju fuq pjaneta oħra li hija Mars. U allura l-bniedem qed ikompli jiskopri, qed ikompli jkabbar din ix-xjenza. Hija xjenza li kważi kważi nistgħu ngħidha li m'għandix tmiem għaliex għax l-ispazju huwa tant enormi li huwa diffiċli ħafna li inti tkun taf kollox f'temp ta' ftit snin. U fost mill-wieħed xjenzjati li kien kbar kellna lil George Gamow. Illi dan George Gamow kien ħareġ bl-idea ta' dik li tissejjaħ The Big Bang Theory. Dan kien ħareġ bl-idea li dan l-univers kbir li aħna parti minnu fl-aħħar mill-aħħar ħareġ kollu huwa riżultat ta' enerġija enormi li din kienet kollha miġbura flimkien. Infatti din hija teorija li għadha tiġi studjata sal-lum il-ġurnata u qed jippruvaw isiru anke wkoll studji dwarha. Fosthom hemm dik l-idea li tissejjaħ The Expanding Universe. Jiġifieri l-affarijiet bħal donhom qegħdin kull ma jmur jitbedu minn xulxin fl-univers. U dan George Gamow qal mela għaliex aħna ma naqbdux u nagħmlu kollox reverse u nippruvaw naraw minn fejn beda kollox. Dan tkellem bejn wieħed ieħor fis-sena 1948. Ġifieri din nitkellmu ftit ta' snin ilu kumparat mal-istorja tal-bniedem. U bħala idejat dum huwa idejat li għadhom kull ma jmur dejjem ħirġin. Imma l-ewwel ħaġa li tant interessat lill-bnedmin kienet bla ebda dubju ix-xemx. Forsi interessathom iktar mid-dinja għaliex għax id-dinja kienu qegħdin jgħixu fiha forsi ma kienx tqajjem daqshekk interess. Imma din ix-xemx dan is-sors kbir ta' dawl matul il-ġurnata u minħabba fih jiġri anke wkoll il-lejl għax din ix-xemx bħal donnu titlaq x'imkien, tmur x'imkien ieħor. Allura kienet qed tqajjem ħafna mistoqsija. U allura ħanibdew inħarsu lejn din il-ħaġa li hija tant viċin imma l-bogħod fl-istess ħin għaliex meta ħanitkellmu fuq distanza f'dan is-suġġett ta' astronomi mhumiex affarijiet żgħar. Allura jekk ngħidu what is the sun? What is the meaning of the word sun? X'inhi hija x-xemx? U prattikament ix-xjenza tgħidilna li the sun is a star found at the center of our solar system. Mela hawnhekk għandna ishom żewġ kelmiet li ħafna drabi aħna ma tantx norbtuhom ma' xulxin, xemx u stilla. Infatti tajjeb li nżommu f'moħħna li l-maġġoranza kbira tal-istilla li aħna naraw fl-għaxija huma fil-verità xmux ħafna l-bogħod minnha. B'kollha kemm huma jkollhom il-pjaneti tagħhom, is-sistema tagħhom. Dik li ngħidulha solar, sole, ix-xemx, system. Is-sistema tax-xemx, is-sistema solari. Mela inti għandek din l-istilla aħna għandha l-isem ta' sun, xemx, li madwarha għandek sistema ta' pjaneti differenti. Xi ftit informazzjoni anke wkoll marbuta max-xemx tagħna. Tajjeb naraw daqsxejn il-kobor tagħha. Ħafna drabi jista' jkun li naraw stampi li ma tantx jagħtuna idea tajba tal-kobor tax-xemx. Jista' jkun li forsi anke aħna ma nifhmux il-kobor tagħha għaliex meta inti toħroġ barra mhijiex xi ħaġa li tieħu l-maġġoranza l-kbira tas-sema, pjuttost tara qisha sfera li hija żgħira, imma hija żgħira għax qiegħda l bogħod. Tajjeb illi nżommu f'moħħna li x-xemx bejn wieħed u ieħor tieħu ma' 99.86% tal-mass kollu li nsibu fis-solar system tagħna. Jiġifieri li kieku nistgħu
naqbdu kull oġġett illi hawn fis-solar system tagħna, il-pjaneti kollha, ix-xmux kollha, l-asteroids kollha, ġebel kwalinkwi oġġett, ix-xemx inkluża u dawn nafġuhom flimkien. 99.86% ta' dan il-materjal kollu kienet proprju x-xemx. Jiġifieri id-dinja tagħna, l-pjaneti, l-asteroids kollha huma dawk il-0.14% l-oħra. Tajjeb li anke wkoll naraw ftit kemm hija kbira. Li kieku kellna naraw dik li jgħidula id-diameter tagħha, jiġifieri minn naħa l-oħra. Tajjeb li nsemmu li bejn wieħed u ieħor hija kbira l fuq minn 1,000,000 kilometru. Jiġifieri kieku kellna nagħmlu daqsxejn mezz żgħir, ix-xemx hija 110 darbiet iktar kbira, iktar wiesgħa mid-dinja. Jiġifieri jekk jiena qudiemi hawnhekk bħalissa għandi l-mudell tad-dinja. Biex hawn ġewġu din il-kamra ndaħħal il-mudell tax-xemx, irrid ballun 110 darbiet ikbar minn dan biex ikollna idea anke wkoll tal-kobor tagħha. Infatti jekk tixtieq li tagħmel comparison, aqbad ballun tal-futbol u aqbad piżella żgħira. Dik il-piżella tirrappreżenta d-dinja u l-ballun tal-futbol jirrappreżenta x-xemx. Jiġifieri jaraw il-kobor ta' din l-istilla. Illi 74% minnha hija magħmula minn dan il-gass jissejjaħ hydrogen. Huwa gass li tkellimna anke wkoll dwaru fis-suġġetti li għaddew tas-science. Imissa ejjew naraw ftit ir-relazzjoni bejn ix-xemx u d-dinja. U waħda mill-affarijiet li żgur hemm rabta bejniethom huwa dwar il-ħin. Ħafna drabi meta jiena nitkellem ftit fuq id-dinja, inżomm f'moħħi li fl-istess ħin bħalissa x'imkien ieħor ġewwa d-dinja għaddejjin matul il-lejl. Forsi ma nafx jekk għandkom xi familjari li joqogħdu ġewwa l-Kanada jew inkella ġewwa l-Awstralja. Meta daw iċċemplilhom ħafna drabi jgħidulek hawnhekk qegħdin bil-lejl f'nofs ta' lejl, qegħdin 9 sigħat il quddiem jew 7 sigħat lura skont il-post fejn ikun. Allura l-ewwel ħaġa li ħanitkellmu dwarha hija il-jum u l-lejl. Għaliex ħanitkellmu dwarhom? Għaliex il-jum u l-lejl, day and night, they are both the result of the earth and the sun. Huma r-riżultat ta' din ir-relazzjoni li hemm bejn ix-xemx u bejn id-dinja. Jekk naraw ftit kif tinħoloq ġurnata u kif jinħoloq il-lejl. Ejjew nimmaġinaw li inti għandek id-dinja li din qiegħda tħares lejn ix-xemx. Mela dik il-parti fid-dinja illi qiegħda tħares lejn ix-xemx, mela dik hija l-parti li qed tirċievi l-iktar dawl. Dak ifisser li dik il-parti tad-dinja għaddejja matul il-ġurnata. Mela jekk jiena ħanerġa' nagħmel bagħad il-mudell tad-dinja u jien għandi x-xemx li ġejja minn din in-naħa, mela dak ifisser li bħalissa hawnhekk il-fatt li qed jaqa' id-dawl tax-xemx ifisser li hawnhekk din l-erja kollha tad-dinja qiegħda matul il-ġurnata. Min-naħa l-oħra imma il-parti li qiegħda il-bogħod mid-dawl qed tħares in-naħa l-oħra, mela għandi hawn wara forsi diffiċli intom tarawha fuq dan l-iskrin bħalissa, hawnhekk il-fatt li għandi id-dell, hawnhekk il-fatt li għandi id-dilam, hawnhekk mela jien għandi il-lejl. Mela jiena għandi parti li qiegħda fid-dawl il-ġurnata, parti li qiegħda fid-dlam il-lejl. Jekk inħarsu daqsxejn lejn dan id-diagram, propju jurina id-differenza tajjeb bejn il-jum u l-lejl. Għandi din il-parti, dan in-nofs qiegħed iħares lejn is-sors tad-dawl li huwa x-xemx. Allura dak ifisser li dan in-nofs kollu hawnhekk bħalissa huwa during the day. Min-naħa l-oħra hawnhekk għandi id-dell
illi forsi qed jinħoloq għaliex m'hemmx id-dawl li qed jaqa' fuqu, u dak li ngħidu fid-dell aħna shade bl-Ingliż. Allura hawnhekk għandi in-night time. Li se nkunu qegħdin nagħmlu hija ħanippruvaw nużaw dan il-globu, dan il-mudell, ħanippruvaw nużaw bozza li tirrappreżenta lix-xemx u ħanraw din id-differenza bejn il-jum u bejn il-lejl. Tajjeb proprju ġejt f'post differenti biex b'xi mod ieħor nippruvaw naraw u nifhmu ftit dan il-mudell illi semmejna tal-jum u tal-lejl. Hekk warajja għandi dan il-mudell tad-dinja, il-globu tad-dinja, u qudiemu għamilt lampshade li se tkun qed tirrappreżenta id-dawl tax-xemx. Issa li se naraw hija għax aħna għedna hekk għedna il-ġurnata tinħoloq meta jiena jkolli parti fid-dinja illi din qiegħda tħares, qiegħda tipponta lejn ix-xemx filwaqt li n-naħa l-oħra li tkun f'post li huwa għaddell allura mbagħad hemmhekk fejn qiegħed jinħoloq il-lejl. Infatti se nagħmel hekk, ħa nixel ftit din il-bozza. Il-bozza li se tkun issa is-sors tad-dawl tagħna, issa hi bħal donnu hija hi x-xemx. Jekk naraw ftit inħarsu lejn dan il-mudell qegħdin tinnutaw anke intom stess li għandek din il-parti tawn fid-dinja li qiegħda tipponta lejn dak id-dawl illi tidher li qiegħda f'ħafna dawl. Mela fil-verità kieku din naraw aħna fil-ħajja veru ta' kuljum. Ninnotaw li hawnhekk jiena għandi il-jum, the day, hawn wara il-fatt li għandi dan id-dlam kollu hemmhekk huwa during the night. Mela jekk nerġgħu naraw ftit, jiena jekk pereżempju hawnhekk għandi l-kontinent tal-Afrika, il-kontinent tal-Afrika bħalissa qiegħed jipponta lejn id-dawl, lejn ix-xemx. Mela bħalissa l-kontinent tal-Afrika qiegħed during the day. Imma il-kontinent li qiegħed hawn wara li huwa l-kontinent tal-Awstralja f'dak il-każ, dat hawnhekk m'għandux id-dawl li qed jaqa' fuqu. Allura dak ifisser li l-Awstralja f'dan il-ħin qiegħda during the night. Allura x'jrid jiġri biex l-Awstralja issa tkun matul il-ġurnata? Li jiġri huwa illi d-dinja qiegħda ddur fuqha nnifisha u jekk qed tinnotaw ftit issa li qed jiġri huwa li l-Afrika kull ma jmur qiegħda tmur il-bogħod mid-dawl li qiegħda tidħol qisha fid-dlam. F'dan il-każ issa x'għandi? L-Afrika qiegħda hemm wara. Mela issa il-kontinent Afrikan qiegħed during the night. Filwaqt li jekk inkompli ndawwar ftit ieħor jitfaċċa l-kontinent tal-Awstralja u hawnhekk il-kontinent tal-Awstralja qiegħed jipponta lejn ix-xemx allura l-kontinent tal-Awstralja qiegħed during the day issa, il-kontinent tal-Afrika qiegħed during the night. Mela dak ifisser li anke aħna jekk indawwar ftit ieħor Malta qiegħda hawn fuq. Meta aħna f'Malta nkunu matul il-ġurnata u forsi nċempel it-sija tiegħi li qiegħda ġewwa l-Awstralja. Għalhekk it-sija tiegħi tgħid hawnhekk qegħdin matul il-lejl għaliex? Għaliex l-Awstralja li qiegħda hawnhekk qiegħda tħares il barra, qiegħda fid-dell, allura qiegħda matul il-lejl. Allura forsi l-mistoqsija li tqum hija din. Mela jekk bħalissa aħna għaddejjin matul il-ġurnata, x'se jiġri biex minn hawn 12 siegħa jew iktar aħna nkunu matul il-lejl? X'inhi r-raġuni li bħalissa ġewwa l-Awstralja jekk jiena qiegħed matul il-ġurnata? U kelli nċempel xi ħadd li forsi tal-familja li qiegħed ġewwa l-Awstralja li insaw intom qegħdin matul il-ġurnata, aħna hawnhekk qegħdin matul il-lejl. X'irid jiġri biex dan il-pajjiż li bħalissa qiegħed fid-dawl tax-xemx ser jgħaddi l-ħin u f'daqqa waħda donnu dan id-dawl tax-xemx ma jkunx qiegħed hemm.
Minħabba l-idea li kien hemm anke wkoll fl-astronomy dik li d-dinja hija fissa. Bosta kienu jaħsbu li x-xemx hi li qiegħda ddur madwar id-dinja u allura qed twaqqa' d-dawl tagħha f'postijiet differenti. Tantu hekk li aħna nużaw anke wkoll bil-Malti ngħidu titla' x-xemx u tinżel ix-xemx anke bl-Ingliż sunrise u sunset. Mentri fil-verità mhumiex ideat 100% korretti għaliex fil-verità ix-xemx li hija fissa u jiġri xi ħaġa oħra. Hija proprju d-dinja li qiegħda ddur. Tajb li nkunu nżommu f'moħħna illi d-dinja hija kontinwament il-ħin kollu għaddejja minn rotation. The earth is spinning. U allura minħabba li d-dinja qiegħda ddur ser ikollok partit li jqogħdu jħarsu lejn ix-xemx, forsi f'dan id-diagram tidher ukoll ċara, f'partijiet oħrajn illi le. Biex id-dinja ddur dawra fuqha nfisha tieħu about 24 hours. U infatti tajjeb li nżommu f'moħħna li meta nitkellmu fuq ġurnata aħna nitkellmu fuq 24 siegħa. Mela jiena biex id-dinja iddur dawra f'sħiħa u terġa' tiġi hekk kif kienet qabel, din hija biċċa xogħol li ddum tagħmilha 24 siegħa. Jiġifieri jiena ser ikolli hekk. Ejjew ngħidu li bħalissa intom qegħdin taraw il-kontinent tal-Afrika. Il-kontinent tal-Afrika bħalissa qiegħed jipponta jħares lejn id-dawl qiegħed matul il-ġurnata. Hawn wara hawn il-kontinent tal-Awstralja. Mela bħalissa l-Awstralja qiegħda matul il-lejl. Se jibda jgħaddi l-ħin jibdew jgħaddu s-sigħat u li se jiġri huwa li ftit tal-ħin wara ser ikolli issa l-Awstralja li qiegħda tħares lejn id-dawl mela issa hi qiegħda matul il-lejl mill-ġurnata, skużawni, u hawn wara jiena għandi l-Afrika. L-Afrika allura qiegħda matul il-lejl. Jekk ikompli għaddej il-ħin, ftit tal-ħin wara terġa' titfaċċa l-Afrika kif kienet fil-bidu. Għadha kif isser li reġa' tiġi matul il-ġurnata l-Awstralja qiegħda matul il-lejl. Biex għamlet din id-dawra sħiħa, din id-dinja tkun ħadet 24 siegħa. 24 siegħa tagħmel one complete rotation. Imma tajb li nżommu f'moħħna wkoll it-tieni ħaġa, il-veru li d-dinja qiegħda ddur fuqha nnifisha u din tagħmilha kull ġurnata li tgħaddi. Bil-kontinent id-dinja kollu ddur fuqha nnifisha. Imma id-dinja mhijiex fissa lanqas. Ġifieri filwaqt li d-dinja qiegħda ddur fuqha nnifisha, id-dinja wkoll qiegħda mixja, qiegħda timxi f'postijiet differenti. U allura fejn qiegħda mixja qiegħda ddur ukoll madwar ix-xemx. Mela innotaw ftit kif l-idea li kien hemm qabel Koperniku li inti kellek id-dinja fin-nofs u kollox idur madwarha. Permezz ta' Koperniku, Galileo Galilei u oħrajn warahom, dawn bdew jgħidu le, issa inti għandek id-dinja qiegħda ddur fuqha nnifisha ma fl-istess ħin din qiegħda wkoll iddur madwar ix-xemx. U biex tagħmel one complete cycle, biex id-dinja iddur dawra sħiħa fuqha nnifisha u terġa' tiġi f'posta, dawra max-xemx terġa' tiġi f'posta. Kemm iddum? Hemmhekk tieħu sena sħiħa. Jew inkella biex inkunu preċiżi, tieħu 365 days and 1/4 of a day biex tkun għamlet cycle sħiħ, one complete cycle. Tantu hekk li aħna x'nagħmlu dik il-1/4 of a day ma nitilfuhiex, imma kull 4 snin 1/4 li għamlu one whole day allura noħolqu sena li jkollha 366 days magħrufa l-iktar bħala leap year. Magħrufa bħala leap year. Jiġifieri jekk kellna nibdew nirrevedu ftit dak li semmejna s'issa għandna hekk. Għedna illi d-dinja qiegħda ddur fuqha nnifisha u minħabba f'hekk
qegħdin jinħolqu days and nights. Kemm iddum iddur fuqha nnifisha? Iddum iddur 24 hours. Imma apparti toqgħod iddur fuqha nnifisha, id-dinja wkoll qiegħda ddur madwar ix-xemx. Filwaqt li qiegħda ddur fuqha nnifisha, qiegħda wkoll iddur madwar ix-xemx f'din l-orbit. U għedna li biex iddur one complete cycle, id-dinja tieħu 365 and 1/4 of a day. Jew inkella nistgħu nqisuha bħala tieħu sena sħiħa. Jiġifieri tajjeb li nżommu f'moħħna illi id-dinja iddur fuqha nnifisha 365 darba ukoll sakemm terġa' ssib il-pożizzjoni, il-post ta' dan l-orbit tagħha fil-bidu. Mela llum prattikament isu tkellimna fuq dawn l-affarijiet. L-ewwel nett tajna ħarsa lejn l-istorja ta' dan is-suġġett tal-astronomija. Tajna anke wkoll ħarsa lejn ix-xemx u l-importanza tagħha, mhux biss għaliex tagħtina d-dawl ma is-sħana u anke wkoll il-pożizzjoni tagħna viċin ix-xemx tagħmilha tajjeb li jkun hawn il-ħajja f'din il-pjaneta. Imbagħad apparti minn hekk rajna ftit kif tinħoloq il-ġurnata u l-lejl li inti għandek id-dinja li qiegħda ddur fuqha nnifisha li tieħu 24 hours, partijiet iħarsu lejn ix-xemx, partijiet le, day and night. Imbagħad kollha għedna li id-dinja mhijiex fissa veru tiddur fuqha nnifisha, imma anke wkoll qiegħda ddur madwar ix-xemx. U meta ddur din id-dawra sħiħa madwar ix-xemx tkun ħolqot sena, 1 year. Jekk il-bambinerit fil-lezzjoni li jmiss se jkunu qegħdin inħarsu issa lejn xi ħaġa oħra li ħanaraw matul is-sena. X'inhi raġuni li f'ċertu żmien partikolari ta' din is-sena ikollna ħafna sħana, ikollna s-sajf, u mbagħad f'ċertu postijiet oħrajn jew inkella f'ċertu żminijiet oħrajn ikollna ħafna kesħa. Jew inkella forsi tqum il-mistoqsija għaliex l-Awstralja jiċċelebraw il-miliet meta huma jkunu fis-sajf u aħna nkunu fix-xitwa. U għaliex meta aħna nkunu bil-vaganzi tas-sajf fl-Awstralja jkollhom il-frisk, ikollhom ix-xitwa huma. Aħna mhux fl-istess dinja qegħdin għaliex hemm dawn id-differenzi. Dinja mistoqsija li ħankunu qegħdin nitkellmu fuqha mbagħad matul il-lezzjoni li jmiss. Hekk sakemm nerġgħu niltaqgħu tajjeb illi wieħed ikompli jfittex u jqum bil-kurżità, jkollu kurzità fih dwar affarijiet oħrajn marbutin ma' dan is-suġġett. U ħudu pjaċir araw dokumentari, aqraw forsi jaraw films għax huwa suġġett tassew interessanti. Sakemm nerġgħu niltaqgħu ħudu ħsieb sellulna tad-dar u dejjem il-paċi magħkom.